Irridu noffru futur lill-Afrika, imma wkoll il-futur għall-Afrikani jrid ikun fl-Afrika u mhux fl-Ewropa. Dawn kienu l-ewwel kummenti tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem ta' summit ieħor tal-Kunsill Ewropew. Il-konklużjoni tad-diskussjoni hemmhekk kienet li rridu noffru futur lill-Afrika, imma wkoll il-futur għall-Afrikani jrid ikun fl-Afrika, mhux fl-Ewropa. Jiġifieri mhux qed naraw li jkun hemm futur ekonomiku fejn li jikkontempla li l-Afrikani jiġu f'exodus lejn l-Ewropa. Il-Prim Ministru sostna wkoll li s-sitwazzjoni fl-Afrika kienet waħda mill-aktar suġġetti li l-mexxejja Ewropej damu jiddiskutu. Madankollu sar progress notevoli fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Din id-darba rajt progress notevoli fis-sens li l-ixu tal-migrazzjoni regolari, l-immigrazzjoni regolari, issa telet fuq net tal-aġenda tal-Kunsill Ewropew. U l-pajjiżi qegħdin jitkellmu bħala problema li mhijiex biss ta' Malta biss jew tal-Italja biss, imma hija problema li teffettwa lill-Ewropa kollha. Il-mexxejja Ewropej tkellmu wkoll dwar l-imxija. Il-Prim Ministru sostna li dawn l-aħħar ġimgħat kull pajjiż ra żieda sostanzjali fin-numru ta' infezzjonijiet. Hawnhekk, Dr. Abela tenna li ħadd m'għandu soluzzjoni perfetta fil-ħidma kontra din l-imxija. Il-Prim Ministru sostna wkoll li l-pajjiżi kollha qed iħarsu l quddiem fl-iżvilupp tal-vaċċin. Kull pajjiż qed jagħmel dak kollu li jista' biex inaqqas in-numru ta' infezzjonijiet, biex inaqqas in-numru ta' mwiet, naturalment kulħadd qed iħares il quddiem għall-iżvilupp tal-vaċċin li jkollna l-vaċċin li jkun disponibbli u nħarsu l quddiem naturalment ukoll għal xhur li deħlin għal xhur li huma diffiċli imma li lim minnhom nemmen li jkunu xhur mbagħad pożittivi fejn il-rota ekonomika terġa' taħrab bis-saħħa il quddiem u jkollna futur sabiħ aħjar madwar id-dinja kollha.